Mit-13 ta' Settembru se jidħlu fis-seħħ numru ta' rotot ġodda ta' trasport pubbliku, rotot li jgħaddu minn 14 il-lokalità. L-operatur ta' trasport pubbliku uffiċjali ta' Transport Malta taw dawn id-dettalji fil-preżenza tal-Ministru tat Trasport Joe Mizzi li min-naħa tiegħu fisser kif dawn ir-rotot tfasslu wara perjodu ta' konsultazzjoni. Konsultazzjoni li matula il-pubbliku ressaq 3500 suġġeriment. Il-Ministru Mizzi spjega kif dawn ir-rotot huma parti minn numru ta' bidliet li se jidħlu fis-seħħ sal-aħħar ta' din is-sena. Issa aħna saqsmu f'erba' fażi, l-aħħar fażi tkun lesta f'Diċembru. Ovvjament dan ħabba loġistika ma tistax kemm ikollx daqqel għaliex ikollok problemi u allura inti trid tibda bil-mod kif kont wed biex il-problemi solvihom u mhux toħloq problemi ikbar. Fuq ir-rotot il-ġodda mħabbra 3 filgħodu se jkun hemm 27 karozza tal-linja ġdida u se jkun hemm żieda ta' 23,000 kilometru fil-ġimgħa. Żoni f'lokalitajiet bħal Mosta, Ħal-Qormi, il-Birgu u anke Birkirkara se jkollhom konnessjoni diretta mal-Belt Kapitali għall-ewwel darba. B'dawk li diġà qegħdin fit-triq u dawk li għad iridu jaslu biex jagħmlu tajjeb għaż-żidiet fir-rotot li mistennija jkunu mħabbra iktar tard se jkunu ġew Malta total ta' 142 vettura ġdida biex fuq sena l-operatur ta' trasport pubbliku se jkopri 3 miljun kilometru iktar. Il-Ministru Mizzi jemmen li l-passi li ttieħdu fl-aħħar xhur qed iwasslu biex tiżdied il-fiduċja fit-trasport pubbliku u dan irrifletta fin-nies li jużawh. Żied żgur għaliex f'dawn l-aħħar 25 sena l-iktar ammont ta' passiġġieri ġarru għal-sena l-oħra. U llum żdied kompli żdied iktar. Fri żdied bi 11% sena oħra u llum jidher ċar li żdied iktar u anki fejn jeħtlu s-sistema l-kultura li libna illi mill-biljetti ma tixtrix mill-kozza ma tużar cards hija xi ħaġa illi anke pajjiżi oħra qed iħarsu li sar donnu xi ħaġa li qasum ma messu jifhmuha għaliex pajjiżi oħra m'għandhomx dan ammont. Bħala parti mill-kampanja ta' informazzjoni, Transport Malta se tqassam fuljetti fid-djar b'dettalji dwar dawn il-bidliet.